Il-Grupp ta' esperti dwar l-Azzjoni kontra l-Vjolenza fuq in-Nisa u l-Vjolenza Domestika, Il-Grevio, fl-ewwel rapport ta' evalwazzjoni dwar Malta laqa l-miżuri mill-Gvern Malti dwar l-estensjoni tal-linja telefonika 179. Linja telefonika li tagħti għajnuna nazzjonali biex tindirizza sejħiet minn vittmi tal-vjolenza abbażi tal-ġeneru u vjolenza domestika. Fil-fatt, stqarrija mill-Gvern nnutat li din l-inizjattiva partikolari tantiċipa l-inizjattiva tal-Presidenza Ġermaniża tal-Kunsill biex l-Unjoni Ewropea tipprovdi linja ta' għajnuna għal dawn il-vittmi. Fir-rapport tagħha l-Grevio nnotat ukoll miżuri oħra bħal dik tat-tisħiħ tas-servizzi legali speċjalizzat għal vittmi tal-vjolenza abbażi tal-ġeneru u vjolenza domestika, il-Kummissjoni dwar il-vjolenza domestika li ġiet imsaħħa u diversi sħubijiet soċjali pubbliċi fejn aqdiet mhux governattivi jistgħu jutilizzaw servizzi pubbliċi biex jagħtu servizz lil vittmi ta' vjolenza abbażi tal-ġeneru jew dik domestika. B'reazzjoni għal dan ir-rapport il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Lewis laqa r-rekkomandazzjonijiet u l-inizjattivi kollha li għandhom lan li jkumbattu l-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika. Minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza tenniet bil-qawwa li fil-waqt li fil-maġġoranza tal-każijiet il-vittmi huma nisa huwa importanti li ma ninsewx li l-irġiel wkoll jistgħu jkunu vittmi ta' dan ir-reat.